Fil-Parlament f'Ottubru tas-sena li għaddiet Lawrence Gonzi kien qal li kienu tfasslu numru ta' rakkomandazzjonijiet biex skont huwa is-suq tal-bejgh tal-uniformijiet jopera aħjar. Madankollu studju tal-Ufficju tal-Kompetizzjoni ppubblikat ftit tal-jiem ilu qabel ma jerġgħu jiftħu l-iskejjel sab li l-ġenituri qed jispiċċaw f'pożizzjoni vulnerabbli għaliex għandhom ftit għażla f'dawk li huma prezzijiet, kwalità u ħwienet meta jiġu biex jixtru l-uniformijiet ta' wliedhom. Sena ilu Lawrence Gonzi kien qal li l-Ministeru tal-Edukazzjoni kien għamel regolamenti bl-iskop l-ispiza għall-uniformijiet tkun ikkontrollata. Għal darb'oħra iżda l-istudju tal-Ufficju tal-Kompetizzjoni sab il-ħafna drabi il-maggoranza tal-genituri qegħdin iħossu li qed ikollhom iħallsu prezzijiet għolja biex jakkwistaw l-uniformijiet ta' wliedhom. Fil-Parlament Lawrence Gonzi kien qal ukoll li kienu se jkunu evitati diżinji komplikati biex ikunu evitati spejjeż inutli. Bil-ġdid iżda, sena wara l-Uffiċċju tal-Kompetizzjoni qed jirrakkomanda li l-uniformijiet ta' kull skola jinżammu kemm jista' jkun sempliċi. Il-Prim Ministru kien qal ukoll li l-Ministeru tal-Edukazzjoni kien anke ħa miżuri biex tkun faċilitata il-kompetizzjoni bejn il-ħwienet biex il-ġenituri isibuha aktar faċli jixtru l-uniformijiet. U fuq dan il-punt ukoll iżda fil-jiem li għaddew, l-Uffiċċju tal-Kompetizzjoni rrakkomanda li s-suq tal-ħwienet illi jbiegħu l-uniformijiet għandu jinfetaħ ħafna iktar biex il-ġenituri jisibu ħafna ħwienet minn fejn jixtru l-uniformijiet.